Minkejja l-appelli ta' diversi mħalfin u tal-Assoċjazzjoni tal-Ġudikatura sabiex jingħataw aktar riżorsi lil qorti ħalli tkun tista' topera b'mod aktar effiċjenti, jidher li l-Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard m'għandux soluzzjonijiet fit-tul sabiex jindirizza din il-problema tant serja, b'Attard jistqar li diġà sar ħafna. Dan minkejja li ftit tal-jimilu waqt l-ewwel seduta tagħha bħala mħallef fil-preżenza ta' Jonathan Attard innifsu li mħallef Natasha Galea Xiberras taċċamata serja lill-Gvern u appellata l-aktar riżorsi fil-qorti għaliex preżentament mhumiex ilaħqu. Apparti minn hekk li mħallef Natasha Galea Xiberras ilmentat fuq il-fatt li n-numru ta' ġudikanti fil-qorti huwa wieħed baxx ħafna fil-waqt li semmiet kif l-aħħar maġistrati li nħatru dan mhux xhur sħaħ jistennew sabiex jaħdmu għaliex sempliċiment ma kellhomx impjegati magħhom. Semmiet ukoll il-weda li qatt ma saret realtà illi l-ġudikanti ikollhom court attendance. Ma naqas ukoll l-appell tal-Prim Imħallef Market Kuti li fl-aħħar ġimgħat stqar li bħalissa l-qorti bil-kemm qed tlaħħaq mad-domanda bil-Ministru ma jagħti ebda soluzzjonijiet prattiċi. Fuq il-kummenti tal-Assoċjazzjoni tal-Ġudikatura ngħid dan jiena dejjem kont realistiku f'dak li għandu x'aqsam ma' sfidi, dejjem qed hemm sfidi, hemm wħud mill-isfidi huma serji, però huma sfidi li ilhom jiddeġeneraw minn deċenju għal ieħor. U ma naqbilx ma' dawk illi qed jagħtu l-impressjoni li dawn l-isfidi tfaċċaw illum. Jidher li l-appelli qed jaqgħu fuq widnejn torox bil-Ministru jgħid biss li hemm sfidi serji fil-qorti iżda ma jgħidx kif se jżid l-istaff, kif se jżid ir-riżorsi jew kif se jsaħħaħ il-kundizzjonijiet tal-impjegati eżistenti li diġà qed isofru minn stress enormi kaġun tal-volum kbir ta' xogħol.